u nitlobkom biex tgħinuni biex din l-ambizzjoni nagħmluha realtà f'Mejju li ġej biex intellaw lil Martin Schulz bħala President tal-Kummissjoni Ewropea biex ikollna ħabib tagħna fit-tmexxija tal-Kummissjoni Ewropea sabiex verament nagħmlu din l-ambizzjoni realtà u nagħmlu minn Malta Maltija, Malta Ewropea u Malta globali. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru Joseph Muscat indirizza lil dawk preżenti l-ħadd filgħodu filwaqt li tkellem dwar l-importanza tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'Mejju li ġej. Il-Prim Ministru qal li dawn huma elezzjonijiet diffiċli, jifhem li hemm ilu jaqla 25 sena u forsi l-każ tiegħu ma jkunx solvut u dan ikun irid iwassal messaġġ. Iżda jekk isir hekk ser ikun qed jgħin lil Simon Busuttil. Dwar ix-xogħol il-Prim Ministru qal li fi żmien 10 xhur kien hemm żieda ta' 5,000 impjieg fil-privat, dan meta kkomparat mal-500 impjieg li ħolqu l-Partit Nazzjonalista mal-Gvern. Il-Kummissjoni Ewropea wkoll qed tinduna u tbassar li Malta se tkun l-aqwa fl-Ewropa fil-ħolqien tax-xogħol. U jgħidulna l-Unjoni Ewropea dil-ġimgħa stess illi tbassir tagħhom għal Malta huwa illi Malta ħatkun matul l-2014 l-aqwa pajjiż fl-Ewropa fil-ħolqien tax-xogħol. Dan iżda ma jfissirx li m'hawnx persuni li għandhom problemi biex isibu xogħol stqarr il-Prim Ministru. Irridu nkomplu nħossu l-uġieħ dal-persuni. Ma rridux nippretendu li d-dinja hija perfetta li l-pajjiż huwa perfett u li dawn ir-realtajiet ma jeżistux. Dak li għamilna moviment maqut man-nies għaliex aħna nifhmu r-realtà. Tkellem ukoll dwar il-prekarjat u kif il-Gvern għamel obbligu biex il-paga tal-ħaddiema teqpa' dieħla l-bank minħabba li fil-passat kien hemm sitwazzjonijiet ta' abbuż fejn min iħaddem jagħti ċekk u l-ħaddiem irid jagħti parti mill-paga lura. Sostna li permezz ta' dawn ir-riformi mhux se jħalli lill-employers jasru lil ħaddiema tagħhom. Intant, Joseph Muscat ħabbar li l-ex Prim Ministru Taljan Enrico Letta se jkun f'Malta fil-jiem li ġejjin biex jitkellem fil-konferenza ta' The Economist. Il-Prim Ministru semma żjara tiegħu f'Ruma fejn tkellem dwar ir-relazzjonijiet tajba mal-Italja li se jitkomplew mal-Prim Ministru l-ġdid Taljan Matteo Renzi. Tkellem ukoll dwar il-Kungress tas-Soċjalisti fejn kien hemm qbil unanimu li Martin Schulz ikun l-għażla tas-Soċjalisti bħala l-President tal-Kummissjoni Ewropea. U qal li l-vot għall-Partit Laburista fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ikun vot ukoll għal Martin Schulz li huwa ħabib ta' Malta, jifhem lil Malta u l-problemi tagħha. Din tkun opportunità għal pajjiżna li jkollha President tal-Kummissjoni Ewropea li jkun ħabib ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li waħda mill-għajtiet tagħna fis-snin li għaddew kienet dik li nagħmlu Malta l-aqwa fl-Ewropa. U din ma kienx bis-sajta tal-elezzjoni iżda aspirazzjoni ta' fejn irridu waslu lil pajjiżna.